L-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu involvit f'dan l-istħarriġ lukandira, stabilimenti tal-akkomodazzjoni self-catering, ristoranti, kumpaniji tad-diving, servizzi tat-trasport u aġenziji tat-turisti, kollha ibbażati f'Għawdex. 48% minnhom qalu li n-negozju tagħhom bejn April u Ġunju li għadda mar ħażin. 30% oħra qalu li marru mhux ħażin. Kienu biss 2% tan-negozji f'Għawdex marbuta mat-turiżmu li qalu li marru tajjeb. Mistoqsija qablu kif kien in-negozju f'April u Ġunju li għadda mqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet, 62% qalu li marru qar. Filwaqt li 28% qalu li baqgħu fl-istess silma. 12% min-naħa l-oħra qalu li din is-sena marru aħjar. L-istħarriġ jinkludu wkoll kif marru l-Awċin bil-Maltin, suq li jiddependu ħafna minnu f'Għawdex. Kważi 46% qalu li marru ħażin minn dan l-aspett, filwaqt li 35% qalu li l-ammont ta' Maltin li missu man-negozju tagħhom kien mhux ħażin. 19% min-naħa l-oħra qalu li marru tajjeb bil-Maltin.